Il-paċi ma'kom, Fader Filip Kutajja, Franġiskan Kabuċi, li għal darbohra qiegħed ma'kom biex ikompli naqsam ħsibijiet, riflessjonijiet dwar it-tema li ġejt mitlub li nitkellem dwarha, it-tema ta' Knisja Missjonarja. Li aħna nkunu missjonarji, x'nifhmu b'missjoni, x'nifhmu b'impenn missjonarju li kif rajna diġà aħna l-kol permezz tal-Magħmudija u iktar permezz tal-Krisma tal-Isqof aħna imsejħin biex naqdu, nejxu u niċċelebraw. Li nkunu missjonarji kulħadd skont l-istat tiegħu. Jekk inti f'Malta, Malta wkoll għandha bżonn ta' missjonarji. Jekk għandek sejħa li tmur barra mill-pajjiż, bħalma jagħmlu ħafna ringrazzjaw Alla fix-xhur tas-sajf. Huwa kkalkulat li ma' 500 żagħżugħ anke adulti li imorru jagħmlu esperjenza ta' xarejn f'artijiet tal-missjoni li meta jiġu lura jgħidulek kemm kienet esperjenza qawwija, kemm kienet esperjenza li bidlitni, kemm kienet esperjenza li kabritni fil-ħajja nissanija. Għax meta nagħtu nirċievu. Ħafna drabi mmorru bil-pretenzjoni li nagħtu, però meta mmorru għal dawn l-esperjenzi aktar nirċievu milli nagħtu. Jekk inti tħoss is-sejħa li tmur xarejn iktar fit-tul, lil Mulej tgħidlux le. Għaliex dawn huma żewġ aspetti prinċipali tal-ħajja missjonarja. Tiġà spjegajna fil-programmi li qsamt magħkom dwar diversi kelmiet oħrajn, evanġelizzazzjoni ġdida, katekezi, proklamazzjoni, apostolat. Issa nixtieq illi hekk nixbor nagħmel sintesi tal-definizzjonijiet, aspetti differenti li qsamt magħkom dwar il-ħidma missjonarja. Ekku ma dan il-vokabolarju li tkellimt diġà dwaru magħkom id-diversi kelmiet li jintużaw, temm nkunu nafu bihom biex jekk jiena qed naqra u nisma' ma nkunx smajthom l-ewwel darba, nixtieq li nżid kelma oħra. Kelma oħra li nħoss li hija ta' importanza kbira għax sejjer inkompli fil-programmi li ġejjin nibbaża l-aktar fuq din il-kelma li sejjer naqsam magħkom. Fuq kollox nemmen li hija kelma biblika u li tiġbor b'mod speċjali inqas komplikata minn dak kollu li diġà jedna, tiġbor dak kollu li diġà qsamt magħkom fil-laqgħa tiegħi illi tiġà wettaqt. Il-kelma hija li llum qegħdin tintuża forsi għal xi ħadd hija ġdida, illum qegħdin nitkellmu ħafna minn missjoni integrali. Missjoni integrali. Qed nitkellmu aktar minn din il-missjoni integrali u din tkopri dak kollu li jedna. Għax forsi meta hekk tisimgħu il-programmi li diġà qsamt magħkom, evanġelizzazzjoni ġdida, katekezi, Fader qed ħawwadna. Le, tinkutax, jixbor kollox f'daqqa. Din hija il-missjoni integrali. Jekk inti katekist ma jfissirx li ma tistax tippredika, ma jfissirx li ma tistax tevanġelizza, ma jiġri ejjew nixbru. Tajjeb li nkunu nafu l-aspetti differenti, dimensjonijiet differenti tal-ħidma missjonarja, però mingħajr ma nikkomplikaw ejjew nixbru kollox daqqa. U nfittxu li nkunu kollox il-kejk komplut qiegħed hemm qudiemna biex nagħmluh tagħna. Nitkellmu minn evanġelizzazzjoni integrali llum. Nitkellmu minn evanġelizzazzjoni integrali u mhux inqas minn missjoni integrali. U b'dan il-mod ikunu qed nirreferu għal ħidma li bħala insara għandna nwettqu sabiex ngħixu l-vokazzjoni tagħna b'relazzjoni mal-ħidma tax-xandir sħiħ u organiku tal-kelma ta' Alla. Dan bħala strateġija tal-Knisja qed isir urġenti aktar minn qatt qabel. Ir-raġuni hi li minħabba t-tibdil maġġel li qed isseħħ f'dik li hija globalizzazzjoni qed tinħass il-ħtieġa li ma noqogħdux nintilfu żejjed dwar distinzjoni bejn kelma oħra minn dawk li semmejna, imma niġbru kollox f'kelma waħda missjoni evanġelizzazzjoni integrali. Hawnhekk qegħdin naraw il-globalizzazzjoni anke tal-missjoni tagħna, tal-evanġelizzazzjoni tagħna. Jekk inti katekist ma jfissirx li ma tistax tkun evanġelizzatur, anzi, ejjew naqdu kollox flimkien u noħduh
bħala pakket sħiħ illi aħna rridu ngħixuh, iwettquh u niċċelebrawh. Bħala eżempju tipiku għal dan nistgħu nieħdu lil Malta. F'Malta l-Knisja trid tħaddam mod urġenti din il-missjoni integrali. Nemmel li l-kol kemm minnkom taqblu li f'Malta hemm bżonn kerigma, hemm bżonn katekesi, hemm bżonn evanġelizzazzjoni, hemm bżonn ukoll evanġelizzazzjoni ġdida, f'Malta hemm bżonn proklamazzjoni, u kif għedna diġà ngħiduha kif inhi. Hemm bżonn ukoll missjoni, speċjalment b'referenza għall-emigranti li jiġu fostna li deħlin f'pajjiżna. E kif jgħid il-Papa Ġwan Pawlu II fir-Redemptoris Missio, u nispiċċa b'din il-kwotazzjoni tal-Papa li tina fil-Redemptoris Missio. Madankollu mhijiex xi ħaġa ħafifa tagħżel b'mod ċar bejn il-kura pastorali tal-insara, evanġelizzazzjoni ġdida u ħidma missjonarja. U ma jistax ikolli toħloq firda bejnietom jew taqtaħħom minn xulxin. Din hija l-missjoni integrali, il-koll flimkien naħdmu għax-xandir tal-kelma tagħlla fina u f'dawk li madwarna. Il-mulej jagħtikom islim.